Huma disa l-bajjiet fil-Gżejjer Maltin li din is-sena ingħataw il-bandiera blu, magħrufa bħala Blue Flag. Bandiera li tfisser li l-bajja tkun waħda ta' kwalità. Dan bkejl fuq qatt ta' kriterji, inkluż l-immaniġjar tal-bajja, is-saħħa u s-sigurtà, kif ukoll il-kwalità tal-baħar. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-bajja ta' St. George li flimkien mal-Perched Beach f'Buġibba għadha kemm gawdiet minn manutenzjoni u ramel ġdid, tkellimna mal-President ta' Nature Trust Vince Attard li kien pożittiv li l-kwalità tal-bajjiet tagħna tista' ssarraf fiktar ġid. Malta raġa turit li għandha l-ibħra tajbin ħafna anki komparati ma' pajjiżi oħra u din tawgura tajjeb ukoll anki għall biodiversità tal-baħar u anki għall attrazzjoni turistika ta' Malta għal min iħobb ukoll dat tip ta' ambjent li huwa snorkeling u l-baħar in ġenerali. Il-bajjiet li nataw il-bandiera blu huma r-Ramla l-Ħamra, il-bajja tal-Paradise Bay Resort Hotel, il-bajja tal-Mellieħa, Buġibba Perched Beach, Awra Point, il-bajja ta' St. George, Fonda Dir, il-bajja ta' Westin Dragonara Resort u Għajn Tuffieħa. Barra minn hekk Golden Bay ingħatat l-istat ta' bajja ta' kwalità, b'ċans tajjeb li s-sena d-dieħla tkun inkluża mal-bajjiet bil-bandiera blu. Dan wara li l-istabbiliment tal-ikel li kien hemm ġie rilokat. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis innota kif minkejja li pajjiżna qed jiddiversifika l-prodott turistiku, il-baħar u x-xemx għadhom fattur importanti li jiġbed it-turist lejn pajjiżna. Għaldaqstant saħaq li jeħtieġ ninvestu u ntejbu l-prodott offrut biex bajjiet ta' kwalità iġibu lejn pajjiżna iktar turisti u turisti ta' kwalità. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Paul Buġejja sostna li l-bajjiet bir-ramel għalkemm huma 3% biss tal-kosta Maltija huma riżors importanti ħafna għat-turiżmu ta' pajjiżna. Għaldaqstant innota kif ir-riforniment ta' ramel ġdid tal-bajja ta' St. George u l-ħolqien tal-Perched Beach f'Buġibba sar biex jinżamm il-profil tagħhom biex ikomplu jiġbdu t-turisti. Proċess li saru skont il-permessi tal-MEPA b'ramel li huwa granit imkisser miġjub mill-Ġordan. Barra minn hekk żied li biex jisaħħu jiżdiedu s-servizzi fil-bajjiet, mis-sajf li ġej 9 bajjiet popolari f'pajjiżna se jkollhom aċċess ta' Wi-Fi b'xejn.